Insellmilkom u nistedinkom għat 30 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Għal min żar l-art imqazza jaf li wieħed mill-mumenti l-aktar suġġestivi tal-pellegrinaġġ huwa meta flimkien naqsmu il-baħar tal-Galilija, dak il-baħar li tant jissemma fil-Vanġeli. Jien inħobb insejjaħlu l-palk naturali li jażel Alla biex iwettaq il-Ministeru Pubbliku ta' Ġesu fil-Galilija. Verament esperjenza sabiħa. Imma rridu niftakru li fil-mentalità biblika il-baħar kien dejjem simbolu tal-kaos, ta' negattività. Mhux tab xejn illi meta Ġesu jażel lill-apostli tiegħu mhux biss isejħilhom għal warajh ejjew warajja imma jżid ejjew warajja u nagħmel minnkom sajjieda tal-bnedmin. Kellhom ikollhom il-missjoni illi salvaw il-bniedem minn negattività, mid-dnub, minn ħajja bla sens għal twemmin f'Ġesu u għaqda ta' ħbiberija miegħu. Il-Vanġelu ta' San Mark ta' 12 Ħadd ta' matul is-sena jippreżentanna lil Ġesu li jaħkem fuq il-baħar. Ġesu huwa ħakkiem fuq il-qawwiet tan-natura. Kemm hu sabiħ meta sejrin nisimgħu illi l-apostli flimkien ma' Ġesu jaqsmu dan il-baħar. Ġesu rieqed iqum riefnu kbir u l-apostli jibżgħu. U San Mark jippreżentana din ix-xena sabiħa. Ġesu li jordna lir-rieħ u lill-baħar isktu biżżejjed u r-rieħ waqaf u waqgħet kalma kbira. U Ġesu jżid dal-biża' kollu għaliex mela m'għandkomx fidi. Jħorġu żewġ affarijiet interessanti ħafna. Nerġa' ngħid Ġesu jiġi ppreżentat bħala li jaħkem fuq in-natura, jaħkem fuq il-baħar, jaħkem fuq l-ilmijiet li huma simbolu tal-ħażen. Tantu hekk li San Mark jippreżentah daqs li kieku qed jagħmel eżorċiżmu lill-baħar. Iskot biżżejjed. Il-preżenza ta' Ġesu twassal għal kalma kbira. It-tieni ħaġa, Ġesu jistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tal-apostli anki jekk kien rieqed imma preżenti fuq id-dajsa ma xorta waħda jibżgħu. Dal-biża' kollu għaliex mela m'għandkomx fidi. U forsi din hija l-kelma li jixtieq iwassalna Ġesu. Qisu bħal donnu qed jgħidilna għaliex tibżgħu fiċ-ċirkustanzi mqalbin tal-ħajja tagħkom. Jiena preżenti, jiena naħkem fuq kull dnub, fuq kull negattività, anzi, jien rebbieħ, jien huwa dak li kapaċi nwassal fil-qalb tagħkom kif jgħid il-Vanġelu kalma kbira. Ejjew nintrabtu ma' dan Ġesu f'kull mument ta' ħajjitna. Fil-bnazzi imma fuq kollox fil-maltem. U qiegħed hemm magħna dejjem. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.